l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fawdex ingħata bidu għal Festival Gawlitana li ta' kull sena jittella mal-bidu tal-istaġun tar-rebbieħ u jippreżenta programm varjat ta' kunċerti mifruxa fuq 5 ġimgħat f'diversi lokalitajiet madwar il-Gżira. Kif spjega magħna d-direttur mużikali tal-festival, is-Sur Mast Colin Attard, il-qofol tal-edizzjoni ta' din is-sena jintlaħaq bl-opra ferm maħbuba ta' Puccini La Bohème li ser issir nhar is-Sibt 20 ta' April. Din l-opra b'direzzjoni artistika ta' Enrico Castiglione u dik mużikali ta' Colin Attard tifforma parti mill-Opera Plus Weekend u qed tittella biex tiċċelebra il-100 anniversarju mill-mewt ta' Puccini kif qed isir madwar id-dinja. Għal din il-produzzjoni ħajkonna kast internazzjonali tajjeb ħafna u ħarqanin li ntellew produzzjoni oħra ta' livell tajjeb ħafna. Naturalment, aħna mmorru f'diversi siti madwar Għawdex u ta' dan nirringrazzja l-kull min jikkollabora magħna u allura anki illi permezz ta' dan nkun nistgħu nilħu udjenza ġdida u anki kulħadd jista' jattendi dak l-avveniment jew avvenimenti l-iktar li jinteressaw. Bilan li toħloq pjattaforma li tikkumplementa l-kultura f'Għawdex, il-Festival Gawlitana joffri taħlita ta' stili mużikali. Fost l-artisti lokali u internazzjonali insibu l-kitarista Giorgio Albiani li ser jirtorna din id-darba ma' Alberto Rullo li rekordja għar-Rai u Radio France, l-ensemble Forte Trio u Meiguo li jdoq strument mużikali tipiku ċiniż magħruf bħala l-pipa. Minħa l-oħra l-kunċert vokali fil-weekend tal-Għid se inkludi kant rumen mill-liturġija ortodossa li se jinstema' f'Għawdex għall-ewwel darba. Gawlitana ser jittella bejn it-23 ta' Marzu u l-21 ta' April. Il-kunċerti huma kollha bla ħlas u mingħajr ħtieġa li wieħed jirriserva postijiet. Il-booking għall-opra La Bohème jista' jsir fuq www.teatruaurora.com jew permezz tat-ticket helpline 7904 5779.